Zoom għajnejk u widnejk miftuħin għax il-ħajja hija telliqa kontra l-ħin. Ħafna jiġu għala biebhom u jibbarkew fin-nofs sabiex jixtru ġiex pastizzi jew xi biċċa ħobs. Min ibaqqa għal xemxejn u min jaqsam bla toċ, kulħadd qisu miġnun jiġru wara għall-arroġġ. Ħafna jiġu għala biebhom u jibbarkew fin-nofs sabiex jixtru ġiex pastizzi jew xi biċċa ħobs. Min ibaqqa għal xemxejn u min jaqsam bla toċ, kulħadd qisu miġnun jiġru wara għall-arroġġ. Illum saret normali li tiġbed il-kok, mhux tab xejn ħafna żgħażagħ jgergru li brok, qas jilqu jabdu l-paga tkun ġa sparixxiet. Jgħaddi żmien u d-dosa tibqa' tiżdied jekk ma temmix kun naf li żmien jagħtina baril. Il-giddieb u l-ħallil morhom qasil. Taħseb li jint kontent tista' tgħix ħajja tal-sid, taħseb li inti ħieles kun naf li inti skjav. Moħħok biss fil-qab, flus u trab, il-progress huwa regress din hija l-verità. Illum ħafna nies jfittxu l-kumdità, ħajja maġla li twassal għall-obeżità. Il-fortuna qatt ma daħkitli, dejjem sib lil min itellifni, min ifixkilni, jagħmilli l-bsatem fir-roti, iċċempella saqu jgħidilhom li qed inbeħħi drogi. Ħafna jiġu għala biebhom u jibbarkew fin-nofs sabiex jixtru ġiex pastizzi jew xi biċċa ħobs. Min ibaqqa għal xemxejn u min jaqsam bla toċ, kulħadd qisu miġnun jiġru wara għall-arroġġ. Ħafna jiġu għala biebhom u jibbarkew fin-nofs sabiex jixtru ġiex pastizzi jew xi biċċa ħobs. Min ibaqqa għal xemxejn u min jaqsam bla toċ, kulħadd qisu miġnun jiġru wara għall-arroġġ. Il-linji niktibhom mhux niġbidhom, l-ewwel niżinhom u mbagħad inbejjibhom. Dawk l-erba' żgħażagħ li kienu jkunu l-bandli illum wis probabbli ħajjithom instabbli. Min jisra, min jaħxi, min jitqaħħab u min jaqdi, uħud narahom biss fuq is-santi. Min dieħel u ħiereġ biex forsi jibatti, jiena ġieli għext waħdi, ġieli kont naqdi ma nistax għalija meta jiġu bla karti. Qishom ma jafux li m'għandix ħinx naħli, nirriskja l-libertà, nirriskja ħajti għal xi erba' briganti li bejbu l-pjanti minn fuq dar ħadd ieħor jikmu dak u l-ieħor sakemm fl-aħħar isibu kapell jiġihom dak li jaqfilhom u jtemmilhom il-kuntratt ta' xħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd. Ħafna jiġu għala biebhom u jibbarkew fin-nofs sabiex jixtru ġiex pastizzi jew xi biċċa ħobs. Min ibaqqa għal xemxejn u min jaqsam bla toċ, kulħadd qisu miġnun jiġru wara għall-arroġġ. Ħafna jiġu għala biebhom u jibbarkew fin-nofs sabiex jixtru ġiex pastizzi jew xi biċċa ħobs. Min ibaqqa għal xemxejn u min jaqsam bla toċ, kulħadd qisu miġnun jiġru wara għall-arroġġ. Ħafna żmien ilu sieħbi qalli jekk tmisma l-bajda kapaċi tfalli, jekk issir ħabib mal-flixkum tal-imbit itsokkor jaħxik, taqbad it-tipip u żid il-visti għand it-tabib. Hawn meta nħobbu nitfgħu kollox taħt it-tapit, il-lista qatt ma tispiċċa u jien għandi aktar xi nżid. Ħadd mhu kuntent b'dak li għandu u dejjem irrid dak li jmexxu il-pajjiż jaħxuna bil-pulit, jippruvaw jagħmuna bix-xogħol u l-ġid biex minn għalihom jagħtu l-korruzzjoni u it-taħwit. Poplu marit nagħti parir ta' ħabib u minn hemm jekk il-bidla inti trid. Il-problema hija s-sistema, ikejlu kollox bil-kumpass u jaqbdu ma naqax impejb. Ħafna jiġu għala biebhom u jibbarkew fin-nofs sabiex jixtru ġiex pastizzi jew xi biċċa ħobs. Min ibaqqa għal xemxejn u min jaqsam bla toċ, kulħadd qisu miġnun jiġru wara għall-arroġġ. Ħafna jiġu għala biebhom u jibbarkew fin-nofs sabiex jixtru ġiex pastizzi jew xi biċċa ħobs. Min ibaqqa għal xemxejn u min jaqsam bla toċ, kulħadd qisu miġnun jiġru wara